Il-Ministru tal-Edukazzjoni qatt m'għandu ebda pjan dwar se jiġri meta eventwalment jerġgħu jiftħu l-iskejjel. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar pjan ta' kontinġenza għal meta l-iskejjel jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom f'Settembru, Owen Bonnici qatt jiftaħar biss b'dak li seħħ s'issa, iżda ma spjega xejn dwar dak li mistenni jiġri wara s-sajf. Il-Ministru tal-Edukazzjoni kien ukoll evażiv anke meta mistoqsi dwar skola sajf. Dan meta sa 3 ġimgħat ilu Bonnici kien qed jgħid li skola sajf mistennija tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju. Meta ħabbarna l-pjan fejn jidħlu l-iskejjel illi qed nilqgħu l-applikazzjoni tal-skola sajf illi aħna qed ngħidu illi ħatiftaħ fl-ewwel ta' Lulju illi ġej. Iżda llum Owen Bonnici biddel il-verżjoni. Nixtieq risposta ta' iva jew le. Skola sajf u childcare se jiftħu? Sfortunatament din mhijiex domanda li titwieġeb b'iva jew le. Għalkemm il-Gvern ta' Robert Abela qed jgħid li n-numru ta' każi ta' COVID-19 huma pożittivi ferm, kollox jindika li l-Ministru tal-Edukazzjoni qed jaħsibha mod ieħor u qed ikun kawt ħafna fid-deċiżjonijiet tiegħu.